Spekulazzjonijiet bla-bażi li jpoġġu f'riskju l-proċeduri kriminali li għaddejjin, ifixklu l-investigazzjonijiet u jħamġu x-xogħol siewi li sar b'tant dedikazzjoni. Dawn il-kummenti tal-Ispettur Keith Arnaud dwar l-allegazzjonijiet li jagħmel id-Deputat Nazzjonalista Jason Azzopardi. L-Ispettur Arnaud li qed imexxi l-prosekuzzjoni fil-każ ta' tliet akkużati bil-qtil ta' Defni Caruana Galizja fuq Facebook għamel referenza għall-allegazzjonijiet ta' Jason Azzopardi fil-Parlament nhar it-Tnejn fejn allega li surġent tal-Pulizija kien ċempel lil wieħed mit-tliet akkużati qabel l-arrest tagħhom. Azzopardi li fil-każ ta' tliet akkużati bil-qtil ta' Defni Caruana Galizja qiegħed jidher parti ċivili f'isem il-familja. L-Ispettur Arnaud li nnota l-ħsara kbira li tali allegazzjonijiet jistgħu jġibu talab biex kwistjonijiet politiċi jitħallew barra minn dawn l-investigazzjonijiet sensittivi u jistaqsi kif jista' xi ħadd jimmanipula l-informazzjoni u jagħti spin lil każ sensittiv bħal dan għal gwadan personali. Intant b'reazzjoni għall-allegazzjoni li Azzopardi jagħmel taħt il-privileġġ parlamentari, One News jinsab informat li fil-qorti se tiġi preżentata l-evidenza li ma saret l-ebda telefonata miċ-ċellulari tas-surġent tal-Pulizija msemmi lil wieħed mill-akkużati. Dwar dan il-każ Azzopardi kien saħansitra allega li l-forzi tal-ordni setgħu kienu informati minn qabel dwar il-qtil qabel ma seħħ. Allegazzjoni li kienet miċħuda mill-Pulizija u saħansitra minn stqarrija rari mis-servizz tas-sigurtà.